Il-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech seta' jittella l-qorti li kieku ma wasalx għal ftehim ta' pagamenti dwar il-kontijiet pendenti ta' taxxa u vatt li akkumula matul is-snin. Għal dan uffiċjal għoli fih dan id-Dipartiment taħlas tat-taxxa mal-Gazzetta The Times hekk kif spjega li Grech beda jirċievi korrispondenza sabiex iħallas kontijiet pendenti sa mill-2006. Korrispondenza li dakinhar kienet dwar nuqqas ta' ħlas ta' taxxa bejn l-1990 u l-1996 u li kienet tammonta għal 2643 euro. Jekk dan mhux kollox fl-2012 intbatet notifika oħra lil Grech dwar każ ieħor ta' nuqqas ta' ħlas ta' taxxa din id-darba għal perjodu ta' bejn l-1999 u l-2011 u li kien jammonta għal 33,684 euro. In-nuqqasijiet ta' Grech dwar il-ħlasijiet irrelatati ma' dħul ma waqfux biss mat-taxxa iżda anke fuq il-vatt. Fl-2009, Grech li jaħdem bħala avukat iddikjara dħul ta' 6,500 euro biss. Dan għaliex skontu kien jaħdem 4 sigħat fil-ġimgħa. Dan fil-waqt li fl-2013 iddikjara dħul ta' 15,000 euro. Sorsi qrib il-kamp ta' Bernard Grech li huma informati sew dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu qalu li bejn l-2014 u l-2016 Grech iddikjara dħul inqas milli verament daħħal, madankollu dan irranġaħ fl-2018. L-istess ġara għad-dħul iddikjarat fl-2016, l-2017 u l-2018. It-Times qalet kif Grech ammonta somma kbira ta' flus f'penali minħabba l-irregolaritajiet li kellu fosthom żewġ ċitazzjonijiet li laħqu l-2000 u l-1300 euro rispettivament. Dan apparti 29,000 euro fi ħlas tal-vat li kellu jħallas bejn l-2014 u l-2019. Meta kien mistoqsi dwar in-nuqqas ta' kooperazzjoni tiegħu mad-Dipartiment ta' ħlas tat-taxxa, Bernard Grech qal li kellu diffikultajiet finanzjarji fl-aħħar snin.